Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. Bella Falzon Home. For the love of food, golden drop. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Beach Point. Life flows on. Jekk qegħdin bid-dieta dawn l-episodji ta' Knockabout Sicilia ħajkunu ta' tentazzjoni kbira għalik. Ħammorru f'Belt Siċiljana maħbuba minn ħafna Maltin. Ħanduru it-triqat u naraw naqra li ma' platti u tjubija ta' ikel kapaċi jservu il-bejja ta' triq. Omna Malta u diġà qegħdin sqallija. Ħafna minnkom tassoċjaw il-kċina Taljana mal-pizza u l-aġin. U ifhem, m'għandkomx tort. Madankollu hemm ħafna iktar tomiet li wieħed jista' jesplora fil-kċina Taljana. U sqallija huwa post ideali fejn tista' tagħmel dan. Illum ħanoħodkom miegħi Catania għal ċelebrazzjoni ta' tomiet. Min Pozzallo se naqbad it-triq lejn Catania. Biex inkun preċiż, ser noħodkom fiċ-ċentru storiku tal-belt. Ftit iktar minn siegħa sewqan u nsibu ruħna f'ġenna ta' tomiet tipiċi Siċiljani. Ħafna mit-tomiet tipiċi Siċiljani huma fil-forma ta' street food, amalgamazzjoni tal-kulturi u l-ħakmiet kollha li kellha sqallija fosthom l-Arab, Normanni, Lut, Spanjoli, Griegi. Catania hija belt per eċċellenza ideali biex inti tesperimenta u dduq l-street food Siċiljani. Jekk int dilettant tat-tomiet u tħobb ħafna tnaqqir u tesperimenta b'tomiet differenti, Catania żgur mhix ser tiddiżappuntak. Catania hija belt fuq il-kosta tal-Baħar Mediterran u l-kultura tal-ikel tagħha fiha ħafna frott tal-baħar bħal qarnit, pixxi spat, sardin u inċova. L-ikel f'Catania jiġi preparat b'ingredjenti lokali bħal tadam, brunġiel u llumi li jintużaw fi platti bħal caponata u granita. Ħafna drabi fit-toroq ta' Catania issib affarijiet misjurin dak il-ħin fuq xi grilja jew moqlijin, imħawrin sempliċi. Ħafna drabi b'sempliċiment żejt ta' żebbuġa u niskata melħ. Għal dawk li jħobbu l-ħelu, l-għażla hawnhekk f'Catania ma tispiċċa qatt. L-influenza tal-Arab fil-kċina Siċiljana tispikka fil-ħelu, fl-użu tal-pistaċċi u l-lows, ħelu bħal kannoli u l-kassata. L-ikel ta' triq f'Catania huwa ddisinjat biex jittikel fuq l-idej, sakemm tkun qiegħed iddur, u għalhekk ħafna drabi tkun servut l-ikel tiegħek fil-karti. L-ikel ta' triq mhux biss bnin, imma rħis, u jekk qed iżżur Catania fuq budget, l-ikel ta' triq huwa mod tajjeb ħafna biex timla zaqqek mingħajr ma tbattal il-but. Għal-mawra tiegħi tal-lum ġejt preparat sew wara riċerka intensiva online f'idejja għandi lista tal-punti kollha u l-vendituri kollha li rrid inżur. Iddeċidejt li nibda l-mawra tiegħi tal-lum fis-suq tal-ħut. Suq mill-iktar awtentiku. Esperjenza mill-isbaħ. Il-ħut hawnhekk
ikun għadu kemm ittella mill-baħar ftit tal-ħin qabel. Eżatt, dak li xtaqt ftit frott tal-baħar, frisk, moqli sħun, għal ftit euro. U għejd li xinti tikol. Gambli, makku, kalamari, arnit, insomma, kważi kważi, kun tixtiequ ma jispiċċa qatt. Io sono The King, il re del pesce! Il-pjan kien li nimodera ruħi għax għadna fil-bidu, pero waqt li zaqqi panina bil-gambli ta' dam imqaddet, pistaċċi, mustarda u arabali. Mis-suq tal-ħut batti triq għal Via Pardo. Minuta biss il-bot minn fejn konna. Għandi kurzita biex induq iċ-ċipollata. Ħafna jaħsbu li ċipollina u ċipollata huma l-istess platt, però mhumiex. Ċipollata dan li ser induq jiena huwa platt sempliċi ħafna, però splużjoni ta' tomit, basal u tradizzjonalment bacon, però hawnhekk jagħmlu verżjoni bil-laħam tal-majjal li għandu toma iktar b'saħħitha. Waqt li qiegħed għodu kemm qalli li jagħmel il-karne di cavallo. Sala qegħdin hawnhekk induquh. Il-laħam taż-żiemel faċilment tiddeskrivih bħala laħam dejf. Hawnhekk f'Katania popolari immens, meqjus bħala platt prim u kważi kull ristorant ta' Katania jippreżenta l-laħam taż-żiemel fil-menù tiegħu. Kemm nixtieqkom tistgħu ixxommu xraħaw. Il-laħam taż-żiemel f'Katania spiss jiġi servut bħala fettini jew pulpetti. Differenti ħafna mill-laħam taż-żiemel li mdorrijin nieklu. Impressjonat kemm hu laħam tari, toma ta' laħam b'saħħitha ħafna. Tajjeb ħafna, però ma nimmaġinajx nikol porzjon kbira minnu. Ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami, iqgħu hemmhekk għax fadlilna ħafna iktar ikel x'induqu. Iqgħu hemm. Int li qed issegwi Knockabout Sicilia ipparteċipa f'kompetizzjoni li għandna d-dejja fl-imkien ma' Fior di Vita Halloumi Cheese. Biex tipparteċipa faċli ħafna. Idħol fil-paġna ta' Facebook tiegħi u minn bonnici.tv irrispondi tajjeb għal dik id-domanda li qed impoġġilek u jekk ir-risposta tiegħek tkun tajba, tista' tkun int ir-rebbieħ grazzi għal Fior di Vita Halloumi Cheese. Sissa doqt il-ħut, doqt il-bacon, il-laħam taż-żiemel, però taf x'għandi aptit? Għandi aptit żebbuġa. Iż-żebbuġ mhux ingredjent esklusiv għall-kċina Siċiljana, imma t-toroq ta' Katania joffrulek varjetà kbira. Għażla li ma tispiċċa qatt. Bla dubju hawnhekk issib żebbuġ preżentat b'mod sempliċi, però mbagħad issib ukoll żebbuġ imħawwar bit-tewm, bil-felfel. Insomma, daqshekk paroli, ħanixtri, ħanaqbad induq. Un po' di olive verdi, per favore, quello piccante. Nixtri ħalli li jifdal neħdu miegħi Malta, le? Grazie. Iż-żebbuġ ingredjent għal kull okkażjoni, tajjeb għat-tnaqqir, tajjeb fuq il-pizza, tajjeb mal-ħut, ma' xi insalata. Allum ħaniqfu għaw, però ħankomplu nduqu f'Knockabout Sicilia li jmiss. Jekk int minn dawk li żaqqek taqalek għal ħelu, Katania hija l-belt ideali għalik, b'abbundanza ta' pastiċċeriji, żgur li mhux ser tiddiżappunta ruħek.
Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Bella Falzon Home. If it's bacon, it's Fior di Vita. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Reach Point. Life flows on. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Bella Falzon Home. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Reach Point. Life flows on. Io sono The King, il re del pesce. Illum ħanoħodkom miegħi Katania għal ċelebrazzjoni ta' Tomiet. Bla dubju hawnhekk issib żebbuġ preżentat b'mod sempliċi però mbagħad issib ukoll żebbuġ imħawwar. Gambli, makku, kalamari, arnit, panina bil-gambli ta' dam imqaddet, pistaċċi, mustarda. Allum ħanaqafaw, però ħankomplu, Jekk int minn dawk li żaqqek taqalek għal ħelu, Katania hija l-belt ideali għalik. B'abbundanza ta' pastiċċeriji, żgur li mhux ser tiddiżappunta ruħek. Katania hija ġenna tal-art għal min iħobb il-ħelu. Sqallija rinomata għal wirt kulinarju u Katania toffri firxa ta' ħelu li jirrifletti l-veru karattru ta' din il-gżira. Jekk tkun sqallija, ma tistax ma tfittix il-kannoli mimlijin bl-irkotta ħelwa, jew il-pastini koloriti bil-forom tal-frott mamulin minn marzipan. Jekk tgawdi passiġġata fit-toroq vivaċi ta' Katania, żgur li l-pastiċċeriji u l-ħelu li joffru ser ikunu tentazzjoni ħelwa li diffiċli tirreżistija. Nara kemm nara ħelu qudiemi dejjem nispiċċa naqa' għall-istess għażla. Dejjem nażel ir-rambaba. Rambaba, pasta klassika beruq li jmorru lura għas-seklu 18. X'aktarx oriġinat mill-eżilju tar-re Pollak Stanislaw lej Franza. Il-kejk li jiġbaħ brioche huwa moħmi f'forom ċilindriċi. Imbagħad jixxarrab f'ġuleb tar-ram. Fi Sqallija ir-rambaba tgawdi popolarità kbira u ssib ir-rambaba b'mili differenti, bl-iktar popolari dak tal-krema pastiċċera jew panna u ħafna drabi imżejna bil-frott tal-istaġun. Jiena żelt tal-panna llum, ħanaraw xi tgħid. Kważi issa tiddispjaċini li għażilt iż-żejra u mhux il-kbira. U la bdejt nesplora t-tomiet ħelwin ma nistax m'għandux f'Katania il-Minne di Sant'Agata. Minne di Sant'Agata huwa li semmoti lil dawn il-pasti tant popolari, bi storja pjuttost traġika warahom. Sant'Agata, kif ħafna jafu, kienet martri nisranija li ġiet ittorturata u maqtula. Din it-tortura kienet tinvolvi qtuħ il-sider ta' Sant'Agata u għalhekk li d-dera ta' dawn il-kejkijiet tixbaħ sider ta' mara. Biex nkun onest magħkom minix ċert kieku jien kif inħossni dik it-traġedja kollha biex imbagħad minna joħolqu deżerta. Però jien ngħiduha kif inhi. L-intenzjoni kienet tajba. Ħanaraw naqa' xi tajb.
l-ebda żjara Katania ma tkun kompluta jekk ma ddux il-Kastatella. Ħammorru waqfa żejra ta' riklami, iqgħu hemmhekk għax Knock About Sicilia ħajkompli dalwaqt. U laqgħet Katania ma nistgħux ma nesperjenzawx tavola kalda. Wieħed mill-modi favoriti tiegħi kif tesperjenza t-tomitu li kell. Tavola kalda fi Sqallija hija tradizzjoni, post fejn in-nies tal-lokal jinġabru għalik labnina u ta' malajr. Tavola kalda litteralment tfisser mejda sħuna, jew aħjar mejda ikel sħun, b'varjetà ta' platti lesti biex jittiklu, minn aġin għal laħam mixwi, servuti bi stil ta' kafeterija. F'Katania b'tavola kalda żgur li se jkollok l-opportunità li dduq l-ikel tipiku Sqalli, mod sempliċi kif f'atmosfera rilassata u modesta idduq tomit awtentiċi mingħajr il-formalità ta' ristorant. Tavola kalda tinkorpora l-kultura tal-ikel vibranti ta' Sqallija billi tipprovdi esperjenzi ta' ikel konvenjenti u affordabbli li għandhom eruq sodi fil-wirt kulinari tar-reġjun. U jinaw nistenna ħerqan il-plattu l-ordni tiegħi waslet. Patta tal-forn, kotoletta, ftit fażola biex żgur li kla tkun kompluta. Tiġi xtejdli ta' li zaqqi għattomit sempliċi ftit patata bil-buż bis il-forn, laħam b'naqa panura bit-tadam, mozzarella u perżut, tjubija assoluta. Jiena naħseb biex inqiegħed l-istonku f'postu ħaqni granita hux tal-lumi. Għalkemm il-granita issa tinstab madwar l-Italja u d-dinja kollha, il-post fejn twildet din id-deżerta sajfija huwa fil-fatt Sqallija. Il-granita hija sempliċement silġ midħun b'toma ta' zokkor u frott. Essenzjalment tista' tiġi deskritta bħala sorbet, iżda b'konsistenza kemm xejn aktar tqila. Deżerta perfetta f'ġurnata sħuna tar-rebbieqa jew is-sajf. L-ikel ta' triq f'Katania huwa sempliċiment delizzjuż, mod vera sempliċi ta' kif tesperjenza il-veru kultura Siċiljana. Knock About Sicilia tal-lum wasal fit-tmiemu. Infakkarkom biex tipparteċipaw f'kompetizzjoni li għadna d-dejja fl-imkien ma' Flexies Fortify. Irridu naraw ir-ritratti tagħkom tiċċaqalqu tagħmlu l-isport, tagħmlu attività fiżika. Ibatuli dawk ir-ritratti permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u imbonnici.tv. U dak ir-ritratt li tibatuli jista' jrebbaħkom il-kura għal ġogi tagħkom. Sa dan it-tant insellmilkom niltaqgħu għal Knock About Sicilia li jmiss. Ciao! Knock About qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. Bella Falzon Home. Koliosh Authentic Greek Yogurt. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Beach Point. Life flows on.